Nabilenai nisnulek Mizbahani alintijet mazmin Hayr mulek Hayr libmet khasart mubna Taitna al-hayya بسبت الأومين فيك الآن نشبالك مالأوما نكزبور رب أبسلتنا تقبلتني Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. L-lum sejrin namlu t-tifkira ta' San George Preka. L-Ispirit tal-mulej fuqi għax huwa konsagrani biex inwassal b'xarat tajba lil-fqajrin u nħabbar lil-ħersin li ma jasrin. Kif tafu intom San George Preka ingħata bruħu b'ġismu għat-talim tal-katekizmu, sew ta' tfal u sew ukoll taż-żgħażagħ. U propju għal dan il-għan waqqaf is-soċjetà tad-dottrina nisranija imsejħa il-Mużew. Għalfejn biex tagħti xhieda tal-azzjoni provvidenzjali li kien hawn ħafna bżonn tat-tagħlim biex il-poplu ikollu aktar dawl fuq it-tagħlim, speċjalment it-tagħlim tal-iskrittura. U għalhekk importanti ħafna li dan is-saċerdot li kien l-ewwel pjonier propju tat-tagħlim nisrani. Illum għall-grazzja tal-Alla qed jagħmlu ħafna u ħafna xogħol siewi il-membri tas-soċjetà tal-Mużew u qed jagħmlu ħafna ġid sew f'Malta u Għawdex kif ukoll barra minn Malta. Għalhekk ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq u narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċera lil Alla. Inti salvazzjoni ta' min jittama fik mulej ħnina. Inti tama ta' min imut fidejk Kristu ħnina. Inti jena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inraddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missieli tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, int li jgħid fil-lemin tal-missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu dil-Quddisja b'suffraġġju tal-irbieħ tal-familja ċefaj u l-familja Magro. O Alla inti sejjaħt lis-saċerdot tiegħek San George Preka għall-Ministeru ta' Evangelizzazzjoni. Għatina tolbuk li jimħeġġin bit-tagħlim tiegħu u msaħħin bl-interċessjoni tiegħu, aħna wkoll inħabirku bla qiegħda għas-saħħa tad-dinja u biex jitkattar il-att ta' dawk li jemnu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktib ta' Binsirak. Min ħares il-liġi jeleb il-ġibdiet tiegħu, imma l-biża' tal-mulej wassal għall-erf sħiħ.
ma jitallimx minn m'għandux għaqal, imma hemm għaqal li jkattar l-imrar. Talim l-erf jikbel bħala rar u t-twissija tiegħu bħalajn ta' ilma ġieri. Qalb li blaħ bħal vażett imxaqqaq, ebda talim ma jżomm. Jekk jisma' kliem għaref, min għandu t-talim ifaħru u jżid miegħu. Jisimgħu minn ħajtu jgħaddija fix-xalar, imma ma jogħġbux u jitfgħu wara daru. Diskors li blaħ u bħal tabija fi vjaġġ, imma fuq fom bniedem li jifhem tinsab il-ħlewwa. Dak li jgħid laqli u mfittex fil-laqat u f'qalbhom jibqgħu jaħsbu fuqu. Bħal tiżjin tad-deb u t-talima laqli u bħal brazzoletta fid-driegħu il-lemini. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek, nwieġbu. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Jiena rrid nibqa' fija sal-aħħar. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha, nwieġbu. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Mexxini mill-modija tal-kmandamenti tiegħek għax fija nsib l-għaxqa tiegħi. Iġbid li qalbi lejn il-preċetti tiegħek u mhux lejn ir-rieba, ngħidu. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Tħallix lill-għajnejja iħarsu lejn il-fruqa. Għatini l-ħajja bil-kelma tiegħek. Żomm il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek li jint għamilt ma' dawk li jibżgħu minnek, inwieġbu. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Warrab minni lajb li nibża minnu, għax tajbin u mad-digriti tiegħek. Ara, kif jiena mxennaq għal-preċetti tiegħek. Fil-ġustizzja tiegħek għatini l-ħajja, inwieġbu. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Ħatinżel fuq it-jubitek mulej u s-salvazzjoni tiegħek skont il-weda tiegħek. Imbagħad nagħti tweġiba lil min jgħajjarni għax jien nafda fil-kelma tiegħek, inwieġbu. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Int mela, ibni, qawwi ruħek fil-grazzja li hi fi Kristu Ġesu u kull ma smajt minn għandi quddiem ħafna xhieda għaddih lin-nies ta' fiduċja li huma stess ikollhom il-ħila jgħalmuh ukoll lill-oħrajn. Bagħti inti ukoll miegħi bħala soldat tajjeb ta' Kristu Ġesu. Ebda soldat taħt l-armi jekk irid joġob lil min daħlu fis-servizz ma jindaħal f'dak li għandu x'jaqsam mal-ħajja ċivili. Hekk ukoll l-atleta ma jħux il-premju jekk ma jkunx meċa skont ir-regoli. Il-bidwi li jitħabat għandu ikun l-ewwel wieħed li jieħu mill-frott. Ifhem x'qed ngħidlek, il-mulej jagħtik li tifhem kollox. Ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet, li hu min-nisel ta' David, skont l-Evanġelju li ħabbart jien. Għalih jien qiegħed inbagħti sal-irbit tal-ktajjen, bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma l-kelma ta' Alla mhijiex marbuta. Għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dawk li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li jil ta' glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Min ħares il-kmandamenti
u jallimhom lill-oħrajn. Dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewiet. Alleluja. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba lil ħolqien kollu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Fl-aħħar Ġesu wera ruħu lil 11 stess waqt li kienu fuq il-mejda u qalilhom: morru fid-dinja kollha, xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. Fismi ikeċċu xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu s-srib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Jgħedu idejhom fuq il-morda u dawna ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema għat in-naħħa tal-lemin ta' Alla u ma imbagħad marru jipritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Namlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżiż dan l-aħħar kliem ta' Ġesu qabel ma tela s-sema, kif għadna kif rajna fil-Evanġelju ta' San Mark, huwa kliem li permezz tiegħu Ġesu jgħaddi l-awtorità tiegħu lil min? Lid-dixxipli fil-missjoni kbira li kellhom ikomplu huma. Kienet missjoni ta' tama illi permezz tal-mirakli li kellhom iseħħu il-kelma tagħhom irnexxielhom li jxandru il-kelma ta' Ġesu. U allura din hija l-missjoni lill-Knisja minkejja ċ-ċirkustanzi komplet tagħmel minn ġenerazzjoni għall-oħra permezz ta' dawk li jemmnu fl-isem ta' Ġesu. U allura din il-missjoni Ġesu ma fdajiex lil xi persuni li brillaw fil-ħajja, Alla ma jimxiex hekk. Ma din il-missjoni Ġesu fda li xi persuni illi kienu dajfin għax Alla bid-dajjef jinqeda biex juri il-kobor tiegħu. U allura importanti ħafna lilhom dawn il-mulej għażel għax f'qalbhom kellhom ħafna imħabba lejh. Għalhekk jiġifieri għażilhom dawn. U importanti li nitolbu l-Ġesu għax aħna nistgħu nkunu wkoll minn dawn an-nies li nwasslu l-kelma t'Alla u nwasluha kif supposti. U allura ngħidu lill-mulej Ġesu ħadkom mulej il-kelma tiegħek ta' għajnuna fil-mixja tagħna warajk. Importanti li jekk nimxu wara Ġesu nkunu għażilna it-triq it-tajba. It-triq li twassalna għal għandu biex għalaw pitada minn dan l-witta dmuħ li aħna ninsabu fih immorru ngawduh għal dejjem fost il-qaddisin kollha. Bil-wieqfa. Ħuti jeżi sejjew nitolbu lis-Sinjur Alla li f'kull bżonn tagħna jridna nirrikorru lejh u bħala għoliet il-missier tagħhom nitolbuh b'konfidenza għal kull talba intennu. Nitolbu ilek f'isem ta' Ġesu Amen. Nitolbu ilek f'isem ta' Ġesu Amen. Sinjur Alla, San Ġorġ kien dejjem ubbidjent lejn il-Papa u l-isqfijiet li inti għażilt sabiex ikunu s-suċċessuri ta' ibnek fit-tmexxija tal-Knisja. Tħallina qatt inwarbu it-tagħlim li inti twaslinna permezz tagħhom ngħidu nitolbu ilek fl-isem ta' Ġesu Amen.
Sinjur Alla, San George kien jgħid li t-tagħlim huwa l-għajn ta' kull ġid. Għati jiddel lil dawk li jmexxuna sabiex jgħallmuna kull ma hu sewwa għal ġid tagħna u ta' kulħadd. Ngħidu, nitolbu bilek f'isem ta' Ġesu, Amen. Sinjur Alla, nagħmlu tagħna it-talba li kien jagħmel San George biex inti tfejjaq lil morda, tfarrax lil imniktin, tagħti l-għajnuna lil kmunuha fil-bżonn. Ngħidu, nitolbu ilek fl-isem ta' Ġesu, Amen. Sinjur Alla, inti jogħġbok iżżejjed lil San George bżelu kbir għax-xandir tal-kelma tiegħek. Għatina li aħna wkoll inkunu bħalu xhieda tal-Evanġelju tiegħek f'dak kollu li ngħidu u nagħmlu. Ngħidu, nitolbu ilek fl-isem ta' Ġesu, Amen. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. O Alla, isma' dawn it-talbiet li qegħdin nagħmlulek bl-interċessjoni ta' San George Preka. Għatina li narfuk u nħobbuk u naqduk dejjem iżjed biex ħajjitna tkun kollha kemm hija l-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan il-mawlin bid, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal-dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma qoddimek u għamel ikkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti. Widnub tiegħi naħħi. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej il-ħobs u l-inbit biex bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek tbiddilhom fil-ġisem u fid-demm tal-verb tiegħek magħmul bniedem li lilu San George Preka offra u ta' kull nifs ta' ħajtu ħabb fil-waqt li ħabbar bħala laxqa ta' qalbu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuh ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikullhom kien roddulek ħajr. Inti qatt ma titla' lill-poplu Qaddis tiegħek u fil-ħina tiegħek bla qis tibatlu profeti u brajja li bħeġġa u b'umiltà ifaħħruh fis-sejħa li għandu li jkun ġens maħtur, saċerdozju reali, nazzjon qaddis, poplu miksub għalik. Imnebbaħ minnek il-qaddej tiegħek George Preka xorob sew mill-lajn safja tal-Evanġelju u imqanqal mill-kelma ta' Pawlu apostlu missierna it-tagħlim tal-fidwa għaddih lin-nies ta' fiduċja biex huma bħila jgħallmuh ukoll lill-oħrajn għall-ikbar ġid tal-Knisja u għall-glorja tal-verb tiegħek magħmul bniedem bi Kristu Sidna. Biħleq tajja kollha tal-anġli ferħana l-dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek fl-imkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna
waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 muri Alla tal-eżerċiti. Smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet. Mbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, raddi l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwieta xu l-mulej kull irkoppa timil kull il-sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha u fil-qaddejja tiegħek il-familja Ċefaj u Magro. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, ma' s-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missierna, missier li jħobbna, missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna
Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess. Ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minoħat jalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna mistennew u nittamaw ilena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Qatt jaslim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewtijek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja dan għal-ġisem u bid-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol tagħti is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla. Nħobbok, Signor Alla. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja.
il-Kristu tal-ħnejja, is-sit u s-sultan, rebbi fuq il-mew, qawwiet u setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammi il-mew, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Mal-anġlu li jasses il-qabar miftuħ li juri lin-nisa il-post neqedu. Nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammi il-mew, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Amen mulli Krishna bl-ħadna, ikun jiswinna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Nejdu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Ejdu f'qalbkom għandu din it-talba San George Preka sabiħa ħafna u nitolbu ukoll lill-Alla biex jenna. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok, katina l-grazzja li f'kollox nirrassenja ruħi mal-volontà provvidenzjali tiegħek, inti missieri u jiena ibnek. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok, għatina grazzi li nirbaħ kull okkażjoni ta' rispett uman biex nipreferik fuq kulħadd u fuq kollox. Sinjur Alla, għandi bżonnok, għatini l-grazzja li nirrifjuta ma nirrifjuta lil ħadd dak li nista' nagħmel taġid lil proxmu tiegħi fil-bżonn. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok, għatini l-grazzja li nirringrazzjak fuq kull ma jiġi fuqi, sija fil-ġid u sew fid-deni għax kollox jiġi minnek. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok, għatini l-grazzja li nagħtik qalbi kollha b'takkis kontinu ta' kull ma joġob lin-natura tiegħi, speċjalment f'għajnejja. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok, għatini l-grazzja li kif nista' naħdem għas-salvazzjoni tal-irbieħ li huma tant prezzjużi għax huma ġbija tiegħek. Sinjur Alla, jiena nistqar li law jien u lanqas ħadd ma jista' jagħmel xejn mingħajr il-grazzja tiegħek. Għalhekk la tiċħaġ dak li lilna jeħtieġ għax inti ħlaqtna għalik. Nitolbu. Issa li tqarribna mulej bil-ġisem u d-dem ta' ibnek li mallem divintana, għatina nitolbuk li fuq l-eżempju ta' San George Preka infittxuk b'qalb safja u nħobbu l-ħutna fl-umiltà u fil-manswetudni bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Fil-ħlewa ta' Mejju, l-om tagħna Marija, u kemm idoħlejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama li talbna jagħtik l-akbar ġid.
intlaxqat as-sema ix-xemx tal-ħolqien intlom ta' min ħalqek bikmim li kull żmien. Morru fil-paċi ta' Kristu.